Hawnhekk diskussjoni, hawnhekk diskussjoni baqgħet għaddejja anke fuq il-Facebook u allura nħeġġixkom biex titlu fil-Facebook ta' xela banku tkomplu bid-diskussjoni b'għadu email. Infakrukom ukoll għaddej il-film imħuq li għat l-Empire Cinema, nissuġġeri kon nmorru tara huwa produzzjoni Maltija, mela magħna għandna lil-Su, lil-Alex u lil-David hawnhekk, il-negazzjon tal-qegħdin magħna. Mela, su inti għaddejt li għannet minn kondizjoni li għalek xalek. Alopecia. Tfisser? Hija kondizjoni li it's caused through stress. U xari waqali kollu ta' meta kelli 22 sena. Meta fatta ta' rabbi xar. U għamil zmin li kienet iddejqek dik il-ħaġa, u xe? Għamil ħafna zmin, għax kienet ħaġa diffiċli ħafna, specialment għal-mara meta għalek xarek, xarek kien twil ħafna, kien sabiħ, waqali f'tem ta' ġimatej. So it was a very hard thing to come to terms with. Għamil ħafna zmin nilbes parrokka, għamil ħafna zmin nilbes bandana. But speċjat jinek, I'm like this, ridiri rrit ndawara f'xi ħaġa pozittiva, I wanted to make it my look. Kimor sansi bobbi u għamilna penġija żgħira fuq rasi. L-ewwel waħda kienet żgħira. Mbagħad wara sentej irġajt mort għandu u għamilniha kbira. And it became part of my look. Imma għalija kienet turning point fil-ħajja tiegħi li jiena aċċettajt li jiena hekk. Tlif ċari, mux ħajja jibber. And I'm happy with the way I look, kissa jekk inni sandon problema jew huma jaħsbu li jiena tip ta' persuna li minix. Problema huwa tagħhom mhux tiegħi. Fortunatament, in-nies mhux għamata biss madwar id-dinja, ma speċjalment għamata jiġġudikawk fuq l-apparenza. Alex u David, intom għamitu tatu, kont kemm il-koflim kien intom? Għala, naxar snin 7 oktober dis-sena. So, għamitu tatu? 7 oktober ta' 2007. Ta' xiex kienet l-akkazi? 7 snin anniversari, l-akki anniversari, ju 7-7. Għom di darba minnum u darba minnum, insomma, konna jenna naħdruwa. U għal-70th anniversary għaklu jiena xek namel tatu. Ovvjament, il-tatu ma rittix bismijiet, jo, itta xaħġa design għalina, speċta, għalija li toġob lilu li tibfija daċċej signifikat. U penġejna, insomma, minna. Jina għamilt. Benġina, ġenilna l-lajtik konna. Pratikament. Għandi ġiġwina, ġiġanġli, u għanġlu minnom għandu laqxej il-umżaj, għanġlu minnom il-ħejlo, u għet iżommu il-qalb. Issa, il-signifikat huwa ta' ġiġanġli, ovvjament. Namel isem, mux, għamil l-għalik sinħobbu ġifiri, għamil ma narax li dejx minnajru ġifiri, provajna namlu fil-fat, xarej, ma nix n-ni. Ija, fil-fat kiena momenti me tamlu fittu, u xkontu se tamlu fittu? Ġira kont sa namel, kont sa morant, Isaac narġu namel il-xemx, għax isem it-tifla jismu Solange, fi Angel of the Sun, u kont sa niktab isem it-tifla, imma la filjena fil-ranġajta. Lili ma dejtniġ. Lili ma tarajx da. Ja, xim ma tanċara. Tijak li tabdare. Tijak li tabdare. Tijak li tabdare. Tijak li tabdare. Ġiviri għalek, għax kieku. Għax. Ima ġiviri di tal-ismijiet. Jina kietu,
semitfall, xtaqt namel oħra li semitfall, isem ta'. Misa mill boyfriend, jol girlfriend, jol fil-kasta konta xulxin, għek ma tamlu. Ma nafx. Ma di mux jek speċa tajt. Mela mux għaldejem. Min jaqli għaldejem, I mean. Yes, I mean, ma tenti tħol relazzjoni t-provat għamil għaldejem, pero ovvjament. Xin għana fil-ħajja għatma jgħat. Fissejġi punt fil-moment fil-ħajja li basikament bħalma ġralna li viri u għamilna xalej ma konniex flimkien. La għaldejem jena u għarġem t-tfal, ma għaldejem omi u t-tiri li u ma għaldejem għal-ħalġi fimt. Imma għaffariet, muxax David mux għagma għaldejem għal-ħalbi, ma daħx jistajn għalan. U li l-ek għaddin nikonkludu, li l-ek jitfix klub ma t-għaraw, xibdaw jajdu. Għallu li gay, transvestite, nkollox. Sen, I mean. Issan kalli li għallu li gay. You are gay. You know, I mean, I don't have a problem with gays, but I'm not gay, my husband is gay. He has been transvestite. He wouldn't have a problem with gay, ma, lish. Yeah, and look, Tiai, ma naf shalbek, ma, ek jasbua hafna affarijiet u jasbu li. Rogar, bil-ħagġa l-nis nisfawom ġol kaxiex għaw manta u ntu għom imiċ għax kif narawom. Nasib hija xi ħaġa li għandna imbedu daqsxejn minnha. Lajx il-persuna trid issir tafaraw biex tkun taf x'inhi. Mhux billi tiġġudika billi kif tara quddiemek. Okej, li ngraffjawkom ħafna. Din pitcha xogħol.